f'dawn il-katekeżijiet eżistijaj bħalissa qiegħed nagħmel mixja magħkom dwar l-Ispirtu Santu skont x'tallem Santa Faustina fid-djarju tagħha. Santa Faustina hija magħrufa ħafna ħlena divina, però hemm ħafna referenzi għal ħidma tal-Ispirtu Santu fija bħala persuna, bħala soru fir-relazzjoni tagħha mal-Alla, dwar anke l-missjoni li kellha dwar il-ħnina divina, għax l-Ispirtu Santu huwa hu eżisti li jaħdem fina fil-ħajja tagħna tal-Knisja. U l-Ispirtu Santu li jġedded il-Knisja li qassam doni, karizmi, fejja, jagħmel mirakli. L-Ispirtu Alla huwa ħaj eżisti, iktar milli naħsbu aħna, iktar milli naraw aħna. U allura nixtieq inħallu il-Santa Faustina tkun ta' gwida lina, għażilt lila li naf li djaru tagħha ħafna min-nies jaqrawh fi żminijietna, allura l-qaddisin huma dejjem anke ta' gwida żgura għalina għalhekk il-Knisja anke qed tihomna fil-mixja tagħna. Bdejna billi naraw diġà hekk xi silta minn djarju, illum se nkomplu u nieħdu żewġ siltiet oħra li jittrattaw ir-rabta bej l-Ispirtu Santu u s-sagramenti, ma speċjali. L-Ewkaristija u l-Grisma tal-Isqof jekk immorru fid-djarju ta' Santa Faustina u naraw il-paragrafu 356. F'talba li tagħmel il-Ġesu ostja, him minnhom Faustina tgħidlek: ostja imqazza li fik hemm il-ħniena tal-missier, tal-iben u tal-Ispirtu Santu għalina u l-aktar għall-imsejkna mid-imbin. Ħsieb profond eżisti. Profond għaliex? Faustina qed tindirizza l-ostja konsagrata li nafu huwa il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' Ġesu. Pero Faustina hawnhekk tara ir-relazzjoni bejn l-Ewkaristija u Trinità qaddisa. L-Ewkaristija mhix il-ġisem tal-Missier jew tal-Ispirtu, huwa t-tieni persuna tat-Trinità illi sar bniedem. U l-Ewkaristija biex ngħidu hekk hija estensjoni tal-inkarnazzjoni. Però Ġesu qatt ma nistgħu nifirduh mill-Missier u mill-Ispirtu Santu. Qatt. Anke jekk naqraw Ġesu xejn f'San Ġwan fl-aħħar diskors tiegħu f'kapitlu 14 vers 21 u vers 23, Ġesu jgħid illi min iħobbni jħalleskenti missieri jħobbu u aħna niġu namru għandu. Mbagħad jgħid u jien nurih lilu nnifsu. Jiġifieri meta Ġesu jiġi għandna, Ġesu jiġi mal-Missier u mal-Ispirtu Qaddis. Lew bil-mamudija u mbagħad b'kull Ewkaristija li aħna nirċievu, aħna insiru dejjem aktar tempi ta' Trinità Qaddisa. Issa hawnhekk Santa Faustina titkellem illi fl-Ewkaristija hemm din il-ħniena tat-Trinità, allura inkluż il-ħniena tal-Ispirtu Santu. Forsi ftit nirrealizzawha din l-ħniena tal-Missier, forsi nimmaġinawha fil-parabola tal-Iben il-ħali. Il-ħniena tal-Iben naraw li Ġesu jfittex il-midimbin jagħti ħajtu għalina. Imma il-ħniena tal-Ispirtu Santu forsi ftit nirrealizzawha. Il-ħniena tal-Ispirtu Santu illi aħna il-koll nesperjenzaw fil-fejqan li l-Ispirtu jagħti lil-ruħna. L-Ispirtu Santu huwa dak illi iqaddisna, il-Missier ħalaqna, l-Iben salvana, l-Ispirtu iqaddisna. Il-ħniena tal-Ispirtu Santu toħroġ fil-ħidma tal-qdusija, fil-purifikazzjoni li l-Ispirtu Alla jagħmel fir-ruħ tagħna. Ma kemm sabiħa nirriflettu ftit li l-Ispirtu Santu bħala Alla iħen għalik. L-Ispirtu Santu iħen għalija. Meta huwa jippurifikani mid-dnub tiegħi, meta huwa jitrasforma
l-interjorità midimba tiegħi fil-qdusija. Kemm sabiħa il-ħnina tal-Ispirtu. U torbotek Faustina di torbota kollha kemm hi mal-Ewkaristija. Kemm sabiħ li anke aħna eżisti hekk niftakru li meta din nitqarbnu qed nirċievu l-Ġesu imma l-għaqda tagħna ma' Ġesu hija l-għaqda ma' Trinità qaddisa. Importanti nifhmu wkoll eżisti brabta bejn l-Ispirtu Santu u l-Ewkaristija. Xi ħaġa li hija forsi hija ovvja ta' ma nagħtuhx kasha biżżejjed. Ħafna drabi jekk tisma' min jgħidlek illi ku kellek tgħid in-nies imma Ġesu kif isir preżenti fl-Ewkaristija. Ħafna drabi jgħidulek għall-kliem tas-saċerdot. Issib nies anke lilna s-saċerdoti jgħidulna ara jmulek kemm ħabkom ta' intom għall-kelma tagħkom dik l-ostja u l-inbit issir il-ġisem u d-demm ta' Ġesu li hija verità. Però hija 50% dik eżisti. Il-ġisem, il-ħobs u l-inbit ma jsirux il-ġisem u d-demm ta' Kristu biss għaliex is-saċerdoti jgħid il-kliem tal-konsagrazzjoni. Jisiru il-ġisem u d-demm ta' Ġesu għax is-saċerdoti jgħid il-kliem tal-konsagrazzjoni u l-Ispirtu Santu jinżel fuqhom biex jitrasformhom. Fil-fatt qabel ma s-saċerdot jaqbad il-ħobs fidejh u l-kalċi fidejh u jgħid il-kliem tal-konsagrazzjoni, qabel dan ippoġġi jdejh fuq l-offerta tal-ħobs u l-inbit, l-epiklesi, u jitlob l-Ispirtu Santu jinżel fuqhom. Għaliex l-Ispirtu Santu jinżel? Għaliex huwa hu biss li jista' jitrasforma. Però l-Ispirtu Santu jaħdem bina u permezz tagħna. Eżisti. L-Ispirtu Santu u aħna, l-Ispirtu Santu u l-Knisja fl-imkien li jitrasformaw il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Dan bħalma jala l-ktib tal-Apokalissi. Il-ktib tal-Apokalissi li huwa ktib ta' tama, mhux ktib ta' biża' u twerbir, kif jalaq? Billi l-Ispirtu u l-Arusa min il-Knisja. L-Ispirtu u l-Arusa fl-imkien jagħmlu talba waħda li hija Maranatha, ejja mulej Ġesu. Ekki eżisti l-Ispirtu Santu u l-Knisja fl-imkien. U d-importanti li aħna rżawax, ara kemm ħafna drabi aħna tajna l-barra, mhux qed ngħid b'ħażen tajna l-barra, ma maħniex konxi biżżejjed tal-ħidma tal-Ispirtu. Li fejn tidħol l-Ewkaristija dejjem natribuha dik il-bidla, it-transubstanzazzjoni, jekk irid ikun terġikament tekniku, natribuha dejjem għall-ħidma tas-saċerdot għall-kliem tiegħu, imma mhijiex biss. Hija l-kliem tas-saċerdot u l-ħidma tal-Ispirtu Santu. Eżisti. Dan l-istess kif il-bidu tal-ħolqien, jekk naqraw tib tal-Ġenesi kapitlu 1, l-ewwel vers u t-tieni vers, naraw li quddiem il-toħu abuħu kif jgħid l-Ebrajk, quddiem ix-xejn it-taħwitu l-baħ li kien hemm fil-bidu, kien hemm l-Ispirtu jittajjar. U mbagħad kif il-missier jgħid il-kelma jkun id-dawl ikun. Il-ħolqien jiġi bil-kelma li jgħid il-missier u l-kelma huwa Ġesu, skont San Ġwan, il-kelma li sar laħam, u l-Ispirtu li qed jittajjar. Mela il-kelma u l-Ispirtu fl-imkien joħolqu. Hekk il-ġisem ta' Kristu jiġri fl-Ewkaristija. Il-kelma tas-saċerdot jew is-saċerdot permezz ta' Ġesu li hu l-kelma Ġesu li jitkellem minn fomm is-saċerdot fl-imkien ma' l-Ispirtu illi jatuna l-Ewkaristija mqazza. Kemm sabiħ eżisti. Jekk iridu mument aħna fejn għandna Pentekosta kuljum fil-Knisja, huwa l-moment tal-konsagrazzjoni. U mbagħad għandna l-moment ieħor fl-Ewkaristija fil-qudies meta s-saċerdot anke jitlob eżisti sabiex aħna nimtlew bl-Ispirtu Santu, aħna li se nitqarbnu bil-ġisem u d-demm ta' Kristu, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu. Tiftakru għad it-talba li aħna s-saċerdoti nitolbu fit-talba Ewkaristika? Aħna li se nitqarbnu bil-ġisem u d-demm tiegħu, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu. Mela l-Ispirtu Santu jatina l-Ewkaristija. Biex meta aħna nirċievu l-Ewkaristija, aħna Ġesu
jatina l-Ispirtu Santu. Tifmuħ dan? L-Ispirtu jatina l-Ewkaristija. Biex meta nirċivu l-Ewkaristija, Ġesu jatina l-Ispirtu. Kif jagħmel dan? Tiftakru meta Ġesu irxuxtat. Daħal fiċ-ċenaklu. X'kien li Ġesu ta' lill-apostli? Nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Kristu rxoxt. L-aqwa rigal tiegħu huwa l-Ispirtu Santu. Issa Kristu rxoxt meta jiġi ġewwa fina? Fl-Ewkaristija. U fl-Ewkaristija jatina l-Ispirtu tiegħu. Aħna l-insara kattoliċi għandna din il-grazzja kbira li għandna l-Ewkaristija. Kull qudiesa hija Pentekoste, kull qudiesa hija mamudija fl-Ispirtu, baptism in the Spirit, kull qudiesa aħna nimtlew għandna infilling ġdid tal-Ispirtu Santu eżisti mod sakramentali u li hija sabiħa tremenda. L-Ispirtu jatina l-Ewkaristija biex l-Ewkaristija tat l-Ispirtu li jenna. Iġġeddidna ta' kuljum, timlina ta' kuljum din il-preżenza u b'din il-qawwa. Araw eżisti l-Ewkaristija kemm hija x'rabta hemm bejn l-Ewkaristija u l-Ispirtu Santu, hemm rabta oħra bejn l-Ewkaristija u l-Ispirtu Santu. Hija l-fatt li aħna ninġabru għall-Ewkaristija. Min jiġborna għall-Ewkaristija? Huwa l-Ispirtu t'Alla. Min jiġborna għall-liturġija? Huwa l-Ispirtu t'Alla li jaħdem mod misterjuż fil-qalb tagħna. Huwa hu li jattirana għal Ġesu. Huwa hu li jinqedeb taċ-ċirkostanzi biex iġibna fl-imkien eżisti. L-Ispirtu t'Alla fl-Ewkaristija ma jidhirx biss fil-mument tal-konsakrazzjoni jew fit-tqarbin, ma l-Ispirtu t'Alla jimmanifesta ruħu fil-preżenza ħajja tal-komunità, tal-membri, tal-insara li jinġabru fl-imkien. Dik ukoll hija ħidma tal-Ispirtu Santu eżisti. Imbagħad għandna sagrament ieħor li Fawstina titkellem minnu f'rabta mal-Ispirtu Santu li huwa s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Fil-paragraf 1286 ta' djarju, Fawstina tikteb hekk: Grazzi, o Spiritu Santu, tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof li għamilni l-kavallier tiegħek u jisaħħaħ li ruħi f'kull waqt u jħarisni mill-ħażen. Talba qasira li hija profonda fejn jidħol l-Ispirtu Santu. Ħa nipprova nikkummenta biċċa biċċek u nħallu hekk il-Fawstina tkomplet daħanna f'dan mużajk f'din il-katakezi dwar l-Ispirtu. L-ewwel ħaġa, grazzi o Spiritu Santu. L-Ispirtu Santu għaliex huwa Alla, aħna nistgħu nadurawh. Aħna nistgħu nqimuh, aħna nistgħu nħobbuh, aħna nistgħu nfaħruh, aħna nistgħu nirringrazzjawh, anzi mhux nistgħu għandna nagħmlu dan kollu. Fil-bidu tal-Knisja eżisti id-divinità tal-Ispiritu Santu ġiet aċċettata u magħrufa bil-mod. Mu speċjali bil-ħidma ta' San Basilju, li ħadem ħafna fuq din, għandu trattat sabiħ ħafna fuq l-Ispiritu Santu, qatt ma qrajtu ħaqrawh, naqraw siltit minnu fil-uffiċċju tal-qari. Pentekosti dawk minnkom li jitolbu bil-liturġija tas-sigħat. Kemm aħna fil-mixja tagħna l-Ispiritu Santu infaħruh u nirringrazzjawh. Forsi l-inqas persuna mit-Trinità Qaddisa li aħna nfaħru u nirringrazzjaw. Fawstina hawnhekk narawha li tirringrazzja lill-Ispiritu Santu. U tirringrazzjah tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Mbagħad issemmi 3 effetti ta' dan is-sagrament. Qabel ma nidħol fl-effetti tas-sagrament li għalihom hija tirringrazzja lill-Ispiritu Santu, nixtieqek inħol opportunità ftit anke illi infakkar x'inhuma s-sagramenti. Aħna għandna 7 sagramenti. Is-sagramenti l-ewwel ħaġa ma vvintathomx il-Knisja, is-sagramenti waqqafhom Ġesu. U x'inhuma s-sagramenti? Is-sagramenti jekk irid ngħidha b'mod sempliċi huwa Ġesu ħaj fil-Knisja illi ikompli għamel dak li għamel taħt iġbija ta' sinjali li jagħtu il-grazzja
li hu irid jagħtina. Mela. Il-mamudija hija sagrament. Fil-mamudija min jammidna huwa Ġesu. Imma Ġesu ma jagħmel xejn mingħajr il-Knisja. Għalhekk huwa Ġesu ħaj fil-Knisja tiegħu illi permezz tas-sinjali u ġbijat u l-kliem illi l-Knisja tuża aħna nirċievu l-grazzi li Ġesu irid jagħtina. Il-qrar min jaħfer huwa Ġesu li jaħfer, imma l-Knisja maquda ħaġa waħda ma' Ġesu għalhekk issa ġiet u jien naħfirlek. Ma' Ġesu li jaħfer fis-sakrament. Jagħtina l-grazzja tal-maħfra. Fl-Ewkaristija l-istess ħaġa huwa Ġesu illi jikkonsagra imma s-saċerdoti jidanu ġismi, jidan prima persona u in persona Kristi, għaliex il-Knisja u Ġesu maquda ħaġa waħda, dejjem taħt kif qed ngħid elementi ta' simboli imma mhux simboli li ma jfissru xejn, simboli huma realtà, huma sinjali li huma reali li jagħtuna l-grazzja. Meta konna żgħar, aħna l-iskola kien jgħallmuna a sacrament is a visible sign of an invisible reality that gives grace. Huwa sinjal viżibbli, mela s-sakramenti kollha għandhom sinjal viżibbli, id-dirka tal-morda għandna żejt, il-griżma għandna żejt, fil-iżwieġ għandna il-koppja għax huma s-sinjal tas-sagrament, fil-mamudija għandna l-ilma, fl-Ewkaristija għandna l-ħobs, fil-qrar għandna l-kelma, no? Huma sinjal viżibbli ta' realtà inviżibbli, u realtà inviżibbli jibqa' dejjem Ġesu, li tatina grazzja li u dejjem l-Ispirtu Santu imma tatina grazzi differenti. Fil-Griżma tal-Isqof huwa s-sagrament meta aħna eżistijej li nkunu diġà rċevejna l-preżenza tal-Ispirtu Santu ġewwa fina fil-mamudija nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu Santu eżistijej. Għaliex tal-Isqof? Għaliex huwa l-Isqof li amministra dan is-sagrament fissem ovvjament il-Knisja u l-komunità nisranija huwa sagrament ta' empowerment eżistijej. Issa Faustina hawnhekk qed tgħidilna tliet frott differenti, tliet effetti ta' dan is-sagrament. Miktar ma jiena ħanieqaf ftit fuq Faustina. Li għamilni kavallier tiegħek meta konna żgħar kun jgħidulna bis-sagrament ta' Griżma aħna nsiru soldati ta' Kristu. Irdu nippruvaw nevitaw lingwaġġ ta' soldati u forsi anke ta' kavallieri kif tkellmet Santa Faustina li jagħtu iktar immaġni ta' ġlied ma' xulxin. Fil-verità naħseb tkun iktar kelma f'posta jekk nużaw dak li juża Ġesu nnifsu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 1 vers 8 qabel ma jitla s-sema u jgħid u intom issiru xhieda tiegħi meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu fil-Griżma tal-Isqof lilna jagħmilna xhieda. Fil-mamudija l-Ispirtu Santu jinżel fuqna biex iqaddisna, fil-Griżma tal-Isqof l-Ispirtu Santu jinżel fuqna biex jużana. Importanti di distinzjoni nifhmuha. Fil-mamudija jinżel fuqna biex iqaddisna, fil-Griżma jinżel fuqna biex jużana. Nistgħu ngħiduha b'mod differenti, fil-mamudija l-Ispirtu Santu jidħol fina u fil-Griżma tal-Isqof l-Ispirtu Santu huwa fuqna. Distinzjoni żgħar fil-insibu fil-kelma talla biex juru ħidma differenti tal-istess spiritu fl-aħħar mill-aħħar li ma nistgħux nifirdu l-ħidma tiegħu ġewwa fina. Ma fil-Ispirtu Santu huwa fuqna biex aħna nkunu xhieda ta' Ġesu. Dak li Faustin qed tgħid nkunu kavallieri. Issa aħna rridu naraw ftit. Aħna rċevejna Griżma tal-Isqof. Aħna xhieda vera ta' Ġesu. Aħna qegħdin nevanġelizzaw jew qegħdin nirtiraw. Jew irridu l-Ispirtu Santu biex jinna nsolvu l-problemi tagħna. L-Ispirtu Santu l-iktar nies li esperjenzaw huma l-evanġelizzaturi dawk li jridu jxandru l-Ġesu akkosta l-martirju, akkosta l-mumenti ibsa, akkosta l-sfidi kollha eżisti. Issa l-Ispirtu Santu lilna l-koll irċevejna l-Griżma irrid jagħmilna xhieda ta' Ġesu. Eżistijej tista' tifhem int li għamilt il-Griżma tal-Isqof, int irċevejt l-istess Spiritu Santu li rċieva Ġesu. Li niżel fuq il-Madonna, li niżel fuq l-Apostli,
li niżel fuq San Pawl, li niżel fuq il-Papa Giovanni Pawlu II, fuq Patri Piju tal-Pjagi, fuq Santa Faustina, fuq Santa Teresa ta' Kalkutta, fuq Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, fuq San Franġis Assisi, fuq Dun George Preka, fuq San Domingo ta' Guzman, fuq San Juan Maria Vianney, fuq tant qaddisin. Dawn ma rċevewx Spiritu Santu differenti mill-li rċevejt int. Aħna rċevejna l-istess Spiritu. Eżistijaj. Differenza li qaddisin ħalluh jaħdem fihom bliktar mod liberu, anka fl-iktar momenti ibsa. Imma aħna ma rċevejniex Spiritu differenti. Ovvjament l-Spiritu jagħtina doni differenti, ma aħna rċevejna l-istess Spiritu Santu. He is the secret in the church. L-Spiritu Santu huwa s-sigrit. Jekk tridu s-sigrit tal-qaddisin, mhuwiex jagħmlu l-qaddisin, imma l-Spiritu x'għamel fihom u huma kemm kollaboraw miegħu. Għaliex ċerti nies naraw li għandhom suċċess meta jevanġelizzaw. Jaraw nies jikkonvertu meta jevanġelizzaw huma. Immissu l-lub tan-nies. Mhux għax huma speċjali, jew għax għandhom xi ħaġa differenti, jew għax għandhom xi abilità differenti, imma l-Ispirtu għax huma nies tal-Ispirtu. U meta jitkellmu huma l-Ispirtu jaħdem. Għax huma nies tiegħu. Huma xhieda fl-Ispirtu u mhux fl-uman fil-ġisem. Mela l-ewwel ħaġa l-Ispirtu jagħmilna kavallir tiegħek. It-tieni ħaġa jgħid u jsaħħaħli qed tgħid Fawstina ruħi f'kull waqt. L-Ispirtu Santu jtini s-saħħa wieħed mis-seba' doni tal-Ispirtu Santu li jagħtina din il-qawwa eżistijaj. Aħna San Pawli jidinna li aħna dajfin, imma l-Ispirtu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Meta aħna bħala nsara noqogħdu ngħidu għax jien dajjef għax mhix kapaċi, għax jien m'iniex kapaċi, għax jien ma ninqalax. Noqogħdu attenti għax possibilment mhux qed ngħid li bil-fors, imma jista' jkun qegħdin noffendu l-Ispirtu Santu. Għax inkunu qegħdin nifokaw fuqna u mhux fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. Il-mulej jaf li inti dajjef, il-mulej jaf li jiena dajjef. Imma tal-Ispirtu tiegħu. Issa jiena minn xi jiena konxu. Jiena konxu tad-djufija tiegħi, jew jiena konxu li fid-djufija tiegħi hemm il-qawwa talla. U jien minn xiex naġixxi. Jien naġixxi mid-djufija tiegħi, jew naġixxi mill-qawwa tal-Ispirtu Santu li hemm ġewwa fija. Di differenza kollha eżisti. Li ngħidu li aħna dajfin u nħbew wara djufija tagħna mhux dak li Alla rid minna. Mela jagħmilna kavallieri xhieda, isaħħaħ ruħ tagħna u t-tielet ħaġa li tgħid Fawstina bis-sagrament tal-Griżma iħarisni mill-ħażen. L-Ispirtu Santu huwa dak li verament ħarisna mill-ħażen u mhux speċjali mill-ħażin mix-xetan. L-Ispirtu Santu hekk nista' nsejħalu hekk huwa l-eżorċista. Darba minnhom Ġesu f'San Mattew jgħid jekk jien qed inkeċċi x'jagħtem bil-qawwa tal-Ispirtu talla, allura s-saltna talla waslitilkom. Fil-Vanġil naraw Ġesu kien ifejjaq bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u kien jeħles lin-nies bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Fit-talba tal-Veni Kreator, aħna anka insibu l-Ispirtu Santu nitolbuh kontra l-qawwa tal-ħażen biex jipproteġina mill-ħażen mill-ħażin mix-xetan. Kemm nitolbu lill-Ispirtu Santu li jipproteġina, li jħarisna mill-ħażen u mix-xetan fil-ħajja tagħna. Fawstina Turina kienet għarfet li l-Ispirtu Santu u il-protezzjoni tagħna. Xogħol ta' amanista li aħna għadna maħniex maturi biżejjed fil-ħajja spirituali. Tipo jibżaw minn mamul ħaġa u minn oħra u kif ħaj jipproteġu lilhom infushom, tajjeb nibsu dawmna salib xi ħaġa mbirka fuqna mela le jiena stess kemm inqassam minn dawn l-affarijiet. Imma l-protezzjoni tagħna vera tinsab fl-Ispirtu Talla li jagħmar fina, li aħna nkunu maquda mal-Ispirtu Santu. Eżisti. U il-protezzjoni tagħna vera mill-qawwa tal-ħażen f'ħajjitna. Jekk aħna għandna l-Ispirtu Santu fina, għaliex noqogħdu nimxu bil-biża'? Għaliex? Bil-biża' dubji li għamlu l-ħsara, għaliex dan kollu? Il-fidi tagħna fejn qiegħda? Pawli jgħid li aħna, San Ġwan jgħid li aħna bil-fidi rbaħna l-ħażen tad-dinja. Eżisti. Dil-fidi fejni? Dil-fidi fil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Ejjew ekk ma nibsawx bibti. Illum rajna kif Santa Faustina fid-djarju tagħha
titkellem dwar il-ħidma tal-Ispirtu Santu f'rabta mas-sagramenti tal-Ewkaristija u s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Jalla is-sagramenti eżistiji, mu speċjali l-Ewkaristija u l-qrar li aħna niċċelebrawhom ta' spiss bħala nsara, nifmu kif f'dawn is-sagramenti aħna mhux biss niltaqgħu ma' Ġesu, imma f'dawn is-sagramenti Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu li jkompli jaħdem fina bil-modi tiegħu fi żminijietna. Jalla nibqgħu nitolbu jkollna qalb miftuħa dejjem aktar għall-ħidma tal-Ispirtu Santu ġewwa fina.